Il-każ ta' Vince Farrugia ħu żvolta u dan wara li waqgħu l-akkużi ta' attentat taqtil fil-konfront ta' Sandro Ketkuti. Dan wara li l-prosekuzzjoni sabet li m'hemmx provi biżżejjed biex il-każ jissoħta kif ippjanat oriġinarjament. Wara li nstemaw ix-xhieda fl-istadju ta' kompilazzjoni l-Avukat Ġenerali sab li m'hemmx bażi biżżejjed biex ikompli għaddej bil-każ tiegħu kontra Sandro Ketkuti. Il-prosekuzzjoni li kienet qed tmexxi kontra Ketkuti kienet qed tibbaża l-argumenti tagħha fuq dak il qal u għamel Vince Farrugia, xi ħaġa li issa l-Avukat Ġenerali sab li ma hix ta' saħħa biżżejjed biex jakkuża lil Ketkuti b'attentat taqtil. Minflok l-akkużi kontra Ketkuti nbidlu għal sempliċiment feriti gravi. Din id-deċiżjoni tħabbret it-tnejn filgħodu meta l-qorti komplet tisma' l-evidenza kontra Ketkuti fejn fost l-oħrajn xedet bint Vince Farrugia Mary Claire. Hija ċaħdet li qatt kellha kuntatt mar-radjoloġist Anthony Samuel dwar il-każ ta' missiera. Iżda meta l-Avukat Manuel Mallija wara 5 SMSs li kienu għaddew bejna u bejn Dr. Samuel, hija qalet biss illi ma tiftakarx li bagħtet dawn l-SMSs. Flimkien mal-Avukat Manuel Mallija għal Ketkuti qed jidher ukoll l-Avukat Edward Gatt.